3 persuni sofrew ġrieħi u ttieħdu l-isptar Mater Dei wara inċident bejn żewġ vetturi fi triq San Anard Ħaltarxien, inċident li seħħ il-ġimgħa għal ħabta tad-9 ta' filgħodu. Il-ħabta ħedon seħħet bejn van ta' tip Toyota misjuq minn raġel ta' 47 sena residenti Ħaltarxien u vettura ta' tip Opel misjuqa minn mara ta' 44 sena li toqgħod ħalaxa. Mar-raġel kien hemm ukoll żewġ passiġġieri nisa. Filwaqt li s-sewwieq tal-van ingħata kura fil-post, il-passiġġieri li kellu miegħu kellhom jittieħdu l-isptar l-aktar kura. Dawn iż-żewġ nisa għandhom 71 u 49 sena rispettivament. Anki s-sewwieqa l-oħra tal-karozza tieħdet l-isptar b'ambulanza wara ħidma fil-post minn membri tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Il-Pulizija għadha qed tinvestiga x'wassal għal dan l-inċident filwaqt li 2 mit-3 persuni li ttieħdu l-isptar kienu konfermati li sofrew minn ġrieħi gravi. Il-kundizzjoni tas-sewwieqa tal-Opel għadha mhux magħrufa. Kawża ta' dan l-inċident fil-post inġema ammont ta' traffiku hekk kif it-triq kellha tingħalaq għal xi ħin.